u Maestro Dominic Gallia għal kanzunetta li jmiss biex imbagħad nilqgħu l-aħħar żewġ mistiedna li għandna fil-programm illum. Pissiġġar u l-olli immur sabiex naqla lejxin spiċċaw l-uli jaħdmu fl-ibliet l-aħħar bitwi f'widi l-għasel u jien jinżlu f'widi l-għasel f'dawk il-ġanet bir nies għal-passiġġati jiġu għal-mistri rabaz dingat bis riservat għal-nisniter u l-kleb tal-kacċatur żmien il-gamim wara l-moħrit naħdem fi skit l-aħħar bitwi f'widi l-għasel u jien għal-beb u xjon fjuri jisatar minn ġol-blat jinżlu f'widi l-għasel jiġu nar taħat bebux jew fjuri satar minn ġol-blat jinżlu f'widi l-għasel jiġu nar taħat kien staġun xort kemm batal frott għal-ħitmiti xi prezz dawn l-aħħar kont jien wara l-moħrit naħdem fi skit l-aħħar bitwi f'widi l-għasel u jien l-aħħar bitwi f'widi l-għasel u jien Tifkira mużikali ta' Semi Bartolo, proset ħafna.